Snin ilu Roberta Bella wiet l-impenn tiegħu għal housing f'pajjiżna. Iżda minkejja dan, issa ħadd deċiżjoni li jixħet il-housing taħt segretarjat minflok jalloka ministeru għalih kif kien sa jemilu. Wara li Rodrigue Galdes inħakem minn numru ta' skandli fl-aħħar xhur u wara l-pressjoni li saritlu, kien kostrett li jixħet ir-reżenja tiegħu minn Ministru, reżenja illi l-Prim Ministru kellu jaċċetta. F'referenza li jagħmel għar-reżenja tal-Ministru tiegħu u li għalija alloka biss ftit sekondi minn aktar minn sija ta' diskussjoni politika, il-Prim Ministru prova jfarfar mill-iskandli li ħakmuh u ftaħar b'dawk illi skontu kienu riformi kbar li saru fis-settur tal-housing taħt it-tmexxija ta' Rodrigue Galdes. Waqt dawn il-ftit sekondi, il-Prim Ministru ħabbar il-responsabilità tal-housing f'pajjiżna mhux se jkollha ministeru dedikat għalija, imma se tkun qed taqa' taħt segretarjat li jummexxi minn NDLUL u li jinkludi dialogu soċjali. Madankollu, NDLUL issa mistenni li mhux biss isolvi l-problemi kollha li ħoloq il-kollega tiegħu Galdes imma anke jassumi r-responsabbiltà ta' settur importanti bħal mawu tal-housing taħt il-kappa ta' segretarju parlamentari. Fl-aħħar xhur Rodrigue Galdes sapruħu fil-medja wara allegazzjonijiet serji minn ħdan il-Partit Laburista stess. Dan e kif l-ex MP Laburista Marlene Mizzi allegat illi hu kellu relazzjonijiet ribwis ma' numru ta' kontratturi ewlenin f'pajjiżna. L-istess kontratturi illi minn għandhom akkwista duplex penthouse bl-ispazju tal-arja u garax għal 140,000 euro. Madankollu fl-aħħar ġimgħat anke sar magħruf illi kemm Galdes u l-Prim Ministru Bella kienu marfa illi binja tal-housing fil-Birgu kienet ta' periklu serju għar-residenti. Iżda kemm Galdes u anke Bella ma ħadux azzjoni dwar dan tant illi l-faċċata ta' din il-binja ċediet fl-aħħar ġimgħa tas-sena li għaddiet. L-aħħar skandlu li wasal propju ġurnata wara r-reżenja ta' Galdes kien dak illi fih anke huwa implikat ħuħ Melkim Galdes fejn il-medja żvelat illi business partner Taljan ta' Melkim Galdes ingħata kuntratt ta' kważi €500,000 għal xogħlijiet fil-housing ta' Siġġiewi u l-Imsida. Kuntratt li l-kumpanija tat-Taljan Lamp Projects tħallset għalih biex xogħlijiet spiċċaw ma twettqu qatt. U minkejja din il-lista twila ta' skandli, Roberta Bella fi ftit sekondi l-indirizza r-riżenja tal-Ministru tiegħu iddikjara li l-allegazzjonijiet huma nfondati u kompla joħroġ għonqu għall-ex Ministru Rodrigue Galdes.